F'avveniment mill-Kummissjoni Għolja ta' Malta fir-Renju Unit bl-assistenza ta' Xjenza Malta, fl-Isptar Nazzjonali għan-Newroloġija u n-Newrokirurġija f'Londra, is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ ir-riċerka u l-innovazzjoni Keith Azzopardi Tanti tenna l-Gvern Malti jibqa' impenjat li jintegra d-Dijaspora tar-riċerkaturi Maltin fil-Pjan Strateġiku Nazzjonali. Fl-istess ħin fakkar fuq is-suċċessi tal-komunità medika u xjentifika Maltija barra minn xtutna, waqt se jibqgħu jinħolqu pontijiet bejn it-talenti Maltin barra u l-pajsaġġ tar-riċerka f'pajjiżna. Fil-qasam tar-riċerka u l-innovazzjoni, il-Gvern Malti huwa kommess li jżid ir-riżorsi, mhux biss finanzjarji. F'dan il-każ qegħdin hawnhekk ġewwa Londra sabiex naħdmu mar-riċerkaturi Maltin li jinsabu bbażati fir-Renju Unit sabiex permezz tal-erf li għandhom l-idejat l-esperjenza li kisbu hawnhekk kollha bnew karrieri stejjer ta' suċċess. Dan l-erf u l-esperjenzi tagħhom jedduh lir-riċerkaturi Maltin u Għawċin. Permezz ta' inizjattivi simili il-Gvern permezz ta' Xjenza Malta u l-Cancer Research and Innovation Hub Malta qed jippromovi futur fejn id-distanza ma tkunx ostaklu għal progress xjentifiku nazzjonali. Il-Kummissarju Għoli ta' Malta r-Renju Unit, il-Professur Stephen Montfort, saħaq fuq l-importanza li r-riċerkaturi Maltin iżommu rabta mal-pajjiż. L-avveniment inkluda lectures minn akkademiċi prominenti bħal Professur Ludwig Zrinzo li qal li l-kollaborazzjoni u l-qsim tal-għarfien huma essenzjali biex ir-riċerka timxi l qudiem. U l-għan tal-event illum li naqdu id-diaspora ta' Malta li jaħdmu fil-UK u naraw kif nistgħu ntejbu l-ħajja mhux biss ta' ċittadini Ingliżi imma wkoll il-Maltin. Pereżempju jiena immur lura Malta kull xahrejn biex ngħin pazjenti Maltin li jkollhom bżonn ċertu tip ta' operazzjoni li ma jsirx Malta u minflok il-pazjenti joqogħdu jiġu Londra għall-operation ninżel jiena u nopera 4-5 pazjenti kull darba li mmur lura Malta u wkoll naħdem mal-tobba Maltin. Matul iż-żjara s-Segretarju Parlamentari żar il-pazjenti Maltin fl-appartamenti ta' Puttinu Kers ġewwa Satin.